L-Aġenzija għal-Vittmi tal-Kriminalità assistit aktar minn 144 persuna f'Għawdex, bl-aktar vittmi li fiċċew lajnuna jkunu vittmi ta' violenza domestika. Bilan li tkompli tifrex is-servizzi tagħha lil Lawċin, ġie inawgurat it-tieni ċentru reġjonali ġdid fil-Kunsill Lokali tal-Arb, Għawdex, mill-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri u l-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri. Dan iċ-ċentru reġjonali se jintuża għal servizzi legali lil vittmi. Is-servizz minn dan iċ-ċentru se jibda jingħata b'appuntament u l-vittmi se jkunu jistgħu jitkellmu ma' professjonisti legali biex jingħataw għajnuna legali bla ħlas u informazzjoni dwar proċeduri kriminali fil-qorti. Sentejn ilu l-Aġenzija għal-Vittmi tal-Kriminalità fetħet ċentru reġjonali fix-Xewkija li minnu jingħata sapport emozjonali u terapija lil vittmi tal-kriminalità li esperjenzaw diffikultajiet minħabba trauma li għaddu minna. Il-Ministru Byron Camilleri qal li ċentru fl-Arb huwa ħolqa minn katina ta' ċentri oħra li diġà qed joperaw f'Santa Luċija, fil-Qawra u fix-Xewkija. Huwa rreferaw koll l-odda personalizzata li se tingħata lil dawk li jisfaw vittmi ta' violenza domestika. Il-Ministru Clint Camilleri qal li wara li nfetħu uffiċċju fix-Xewkija li jagħti sapport il-vittmi ta' kull reat li jħossu l-bżonn li jitkellmu u jieħdu l-pariri. Illum f'Għawdex qed jinfetaħ it-tieni uffiċċju fl-Arb. Il-Kap Eżekuttiv għall-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità Brian Farrugia qal li b'kollaborazzjoni mal-Kunsilli Lokali tal-Arb qed jingħata spazju ġdid u sigur lil vittmi tal-kriminalità li jikkumplementa ċentru ieħor fix-Xewkija. Qal li bħala aġenzija se jitkompla l-proċess biex jissaħħu s-servizzi f'Għawdex anki bl-għajnuna ta' entitajiet pubbliċi u għadiet volontarji Għawċin.